Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sejdna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum nagħmlu t-tifkira ta' San Ġerolmu, saċerdot u dottur tal-Knisja. Noffru il-Quddisa għal Henry Mikallef. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex titħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri qaddisa. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħnina. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna Kristu ħnina. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti nissilt fis-saċerdot San Ġerolmu imħabba kbira u qawwija għal kotba mqazza. Għamel li l-poplu nisrani ifittex dejjem iżjed l-għajxien spiritwali tiegħu fil-kelma tiegħek u jsib fija l-għajn tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix bi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Il-mulej wieġeb lil Ġob minn ġod tempesta u qallu: Qatt kemm ilek fid-dinja kmandajt is-sebħ jew rejt li żernieq postu biex jaqbad l-art minn truf tagħha u jfarfar minnha l-ħżiena. Bih tinbidel bħat-tafal taħt is-siġil u tiġi mżewqa bħal-libsa. Jinqata' l-ħżiena id-dawl tagħhom u d-drieħ merfuħ jitkisser. Qatt wasalt sa ejjun il-baħar u mxejt fuq il-qiegħ tiegħu. Qatt turewk bibien l-imwiet, qatt rajt bajnejk bibien id-dlam. Qatt ħaddant bħarstek il-medda sħiħa tal-art. Taf tgħidli l-wisa kollu tagħha. Minn fejn tgħaddi għal ħdejn id-dawl u fejn joqogħdu dlamijiet biex tmexxihom sas-saltna tagħhom jew tqabbadhom mit-triq lejn darhom. Int tafu dan, la diġà kont imwieled u lat ta' snienek kbir tassew. Ġob wieġeb lill-mulej u qallu: X'nista' nwieġeb jien li ma niswiex karfa? Ikolli nqiegħed iedi fuq ħalqi, darba tkellimt u ma nerġax, darbtejn u ma nissuktax. Il-kelma tal-mulej. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Mulej, int tarbilni u tarafni, inti taf meta noqgħod u meta nqum, inti taraf mill-bogħod ħsibijieti, inti taraf il-mixi u l-waqfien tiegħi, triqati kollha inti tafhom sewwa. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Fejn immur il-bogħod mill-Ispirtu tiegħek, jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek, jekk nitla fis-smawiet hemm int, jekk nimted f'qiegħ l-art int hemm ukoll. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u mmur nammar fit-truf il-baħar, hemm ukoll tilħaqni idek u taqbadni l-leminija tiegħek. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi int insiġtni, irrodlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni, tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Alleluja, Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Ġesu qal: ħażin għalik Korozajn, ħażin għalik Betsajda, għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tir u f'Sidon, kieku ilhom li lidmu u libsu l-ixkejjer u qagħdu fuq l-irmiet. Imma l-ġudizzju għad ikun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom. U int Kafarnawm taħseb li se tola sas-sema, sa ġolqieħ tinxteħed. Min jisma' lilkom ikun jisma' lili, u min iwarrab lilkom ikun iwarrab lili. Imma min iwarrab lili ikun iwarrab lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. Allura il-Vanġilu tal-lum huwa ibes dirett, sewa? Kif jitkellem Ġesu u xek? Ġesu ma joqgħodx jitur mal-lewża u joqgħod jpoġġi l-kliem kif joġob lilna u jkun polit magħna. Le, ma Ġesu jitkellem. Ħażin għalik, ħażin għalik. Ħażin għalik Korozajn, ħażin għalik Betsajda. Ġesu qed ikellem lill-bliet, il-bliet ta' żmienu. Ħażin għalikom jekk intom ma tikkonvertux, għax il-koll tintilfu. Hija kelma għalina ħuti ukoll. Il-bżonn li aħna nikkonvertu. Aktarx illi ħafna nies fi żmien Ġesu kienu jaħsbu li huma tajbin, reliġjużi, aħjar mill-pagani, li huma l-poplu magħżul ta' Alla, u jekk kienu verament, imma dan mhux garanzija. Ġesu jgħidilhom jekk intom ma tikkonvertux, ħażin għalikom. Allura anki aħna il-mulej qed isejħilna biex anki aħna nħossu dan il-bżonn tal-konverżjoni, il-bżonn tal-indiema, il-bżonn jiġifieri illi kull jum aħna nagħmlu pass ieħor lejn Ġesu Kristu. Li aħna nagħmlu pass ieħor lejn il-ħajja vera. Il-konversjoni ma tfissirx li inti tkun xi brigant jew kriminal imbagħad issir tajjeb, dak ukoll. Ma l-konversjoni hija l-ħajja tagħna ta' kuljum. Li kuljum aħna nagħmlu pass ieħor lejn il-ħajja vera. Kuljum aħna nħallu warajna il-bniedem il-qadim, biex nuża l-kliem ta' San Pawl, biex nilbsu il-bniedem il-ġdid li huwa Kristu. Il-qaddis tal-lum San Ġirolmu huwa magħruf l-iktar għaliex kien l-ewwel wieħed li qaleb l-iskrittura mill-Grek għal-Latin u xekk. Allura n-nies ta' din in-naħa setgħu jaqrawha bil-lingwa tagħhom. Biex xogħol kbira li għaw San Ġirolmu, speċjalment dak iż-żminijiet. U San Ġirolmu jgħid sentenza fost il-ħafna kitbiet tiegħu. Min ma jafx l-iskrittura ma jafx lil Kristu. Kemm hija vera? Kemm hija vera? Illum il-Knisja wara l-Konċilju Vatikan it-tieni tistedinna biex inkunu bnedmin insara ta' smieħ tal-kelma ta' Alla. Anki aħna għandna din il-grazzja sewa għaliex bħal San Ġirolmu kien hemm ħafna li b'ħafna xogħol, b'ħafna paċenzja, b'ħafna studju, b'ħafna dedikazzjoni qalbu l-iskrittura mill-Grek għal-Malti, għal-lingwa tagħna. Hija grazzja enormi sewa li aħna poplu daqs naqra, daqs belt xkejkna fl-Italja, imma għandna l-iskrittura bil-sin tagħna. Il-kelma ta' bil-sinna. Ejjew nużawha ħuti, ejjew nużawha, ejjew napprofittaw minnha. Għaliex il-kelma ta' Alla tkabbarna fl-intimità ma' Ġesu Kristu. Fl-intimità ma' Ġesu Kristu. Ejjew ma nħallux din il-grazzja kbira li għandna
iftaħar binna. Il-kelma ta' Alla li għandna f'idejna biex aħna naqrawha u nsiru nafu min hu Ġesu u l-imħabba tiegħu għalina. U tiegħu nresqu quddiem il-mulej tal-btana. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex inti tagħtiha saċerdoti qaddisa li bħal San Ġirolmu iħabbirku għas-salvazzjoni tal-poplu tiegħek. Nitolbuk mulej għall-ġnus kollha tal-art biex inti jisseddaq fosthom il-paċi u l-ġustizzja u tbiet minn fuqna t-teddida tal-gwerra. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin ibatu, għal morda, għal dawk li huma mwarba, għal foqra, biex inti mulej tfarraġhom bl-imħabba tiegħek. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex inti tagħtina l-grazzja li narfu ħtijietna u nindmu minnhom biex hekk niksbu is-salvazzjoni li inti ġibtilna. Nitolbu mulej għall-familji kollha tagħna biex inti mulej tberikhom u żommhom marbuta fl-għaqda u fl-imħabba. Nitolbu għall-mejtin tagħna kollha biex inti mulej tiftħilhom il-bibien tas-saltna tiegħek. Nitolbu mulej missier qaddis inti tajtna lill-ibnek Ġesu biex iwassalna għandek, ħalli min jisma' lilu ikun jisma' lilek. Għatina li aħna ma nwarbux il-kelma tiegħu imma nħalluha iddawwalna sa ma twassalna fil-merat ta' dejjem u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna il-ħobs li qed nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Għana mulej Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulejna naħsbu sewwa fuq il-kelma tiegħek kif kien jagħmel is-saċerdot San Ġirolmu, ħalli bekk nitħejjew aħjar biex nofrulek il-vittma tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġirolmu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla eda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti,
Smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Fissem il-mulej, osanna fl-oli ta' smawiet. Għaddis ta' sew, int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġa radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajja għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex taqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqadsa Alla Marija, ma' żewġha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna issirna li inti fis-smawiet jitqaddis tisbeh. Ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum aħfrinna dnubietna bħal maħna naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien. ħaruf tal-Alla. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja
ħenjen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Il-kliem tiegħek instab u jiena kiltu u kelmtek saret il-għena tiegħi u l-għaxqa ta' qalbi għax ismek issejjaħ fuqi Mulej Alla tal-Eżerċiti. Cristo
nitolbu. Nitolbuk mulej biex it-qarbina li għamilna ferħanin bit-tifkira ta' San Ġerolmu, tħeġġiġna għat-talim għaddis tiegħek biex nifmuh sewwa u nimxu fuqu u hekk naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. U berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.